Frott laqalu l-ħidma sfiqa tal-gvern fl-aħħar snin, pajjiżna illum igawdi minn paċi industrijali li saħħa il-prosperità, bl-akbar interess favur iċ-ċittadini kollha, partikolarment dawk li jeħtieġu l-ambjent. Dan innutaħ is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja li f'kummenti lil One News enfasizza kif il-produttività lokali mifruxa fost l-industriji kollha tgawdi minn stabbiltà assoluta li ppermettiet li jgawdu l-ħaddiema kollha f'pajjiżna mhux lanqas dawk fis-servizz pubbliku grazzi għal ftehimiet kollettivi firmati fl-aħħar snin. Dan kif fuq medda ta' 6 snin il-Gvern investa total ta' 1.3 biljun euro fil-ħaddiema tiegħu u l-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. F'dan ir-rigward Buġejja qabbel is-sitwazzjoni f'pajjiżna ma' dak li qed jesperjenzaw ta' pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Fil-kumplament tal-Unjoni Ewropea tal-Membri Stati hemm diversi azzjoni industrijali li jew kienu għaddejjin jew għadhom għaddejjin kellek il-Portugal li minħabba miżuri ta' austerità kien hemm tuħ kien hemm azzjonijiet industrijali fuq skala nazzjonali. Għandek palissa għaddejjin l-Ingilterra, għandek il-junior doctors li qegħdin taħt qegħdin jagħmlu azzjoni industrijali. Kellek il-Belġju għamlu 3 ijiem, kellek il-Greċja minħabba miżuri ta' austerità, kellek Franza, kellek l-Italja. U da kollu huma pajjiżi li ħadu azzjoni industrijali fuq skala nazzjonali, mhux fis-settur tagħhom. Sa dan it-tant Buġejja kompla dwar l-importanza ta' industriji lokali li jaħdmu fil-paċi u f'unjoni mal-partijiet kollha involuti bris aktar progress industrijali u tkattir tal-ġid nazzjonali. Issa barrek meta tġib iktar ma jkun hemm stabbilità, iktar tkun qed inġib investiment lejn il-pajjiż li letteralment jistaqsu dwar l-istat tal-politika tar-relazzjonijiet industrijali u l-istabbilità li jkun hemm għax ħadd ma jrid jinvesti f'pajjiż li jkun hemm il-ħin kollu bl-inkwiet jekk ma jkunx hemm affarijiet oħra.